Wara li reġa' fajjar allegazzjonijiet mill-aktar serje fil-konfront ta' rappreżentant ieħor tal-Gvern, l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi mill-ġdid spiċċa mkiddeb fil-pubbliku għall-invenzjonijiet tiegħu. Wara li fl-aħħar jiem kellu jammetti hu stess li kien gideb dwar is-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol u fl-aħħar xhur instab li vvinta fuq id-deputat Carmelo Abela, il-Ministri Owen Bonnici u Clint Camilleri u l-Prim Ministru Robert Abela, din id-darba l-vittma tiegħu kien il-Ministru għall-Ekonomija u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri u familtu. Jirriżulta li l-allegazzjonijiet folots mhux biss saru lejliet l-ewwel tas-sena iżda wkoll f'perjodu fejn hu magħruf li mart il-Ministru Xkembri, Deandra, avukat bi professjoni wkoll tqila. Azzopardi kellu l-ardir li jitlob lill-qorti biex jiġi investigat il-Ministru Xkembri fuq bażi li forsi jista' jkun involut f'xi reati ta' korruzzjoni. Allega fost oħrajn li l-Ministru u familtu qed jgħixu f'appartament mikri mingħand l-iżviluppatur Joseph Dimek għal xi 3,400 euro fix-xahar waqt li l-istess negozjant ingħata kuntratt mill-Indis li wkoll taqa' taħt ir-responsabilità tal-istess Ministeru ta' Xkembri. Minkejja dan b'reazzjoni għal rapport fit-Times stqarrija f'isem Dimek is-sibt filgħaxija gidbet kompletament lil Jason Azzopardi ġie miċħud li xi proprjetà ta' Dimek jew ta' xi waħda mill-kumpanija tiegħu inkriet fil-passat jew qed tinkera llum il-ġurnata lill-Ministru Xkembri u familtu. Iżjed minn hekk Joseph Dimek enfasizza li kull xogħol li qed isir f'sit allokat lil waħda mill-kumpanija tiegħu f'Ħalfar qed isir skont il-liġi kif ikkonfermat mill-awtoritajiet kompetenti. Il-gideb ta' Azzopardi u magħruf daqskemm ukoll li sfaċċa taġnu l-ħdura tiegħu li ma jdejjaq xejn ikisser lin-nies b'allegazzjonijiet inventati. L-istess kien fil-każ ta' Carmelo Abela fejn għadda lilu lil familtu minn martirju wara li assoċjah li kien kompliċi mal-ar kriminali fil-hold-up armat fl-HSBC fl-2010 biex eventwalment kienet il-qorti li f'Settembru li għadda iddikjarat li Azzopardi gideb b'mod sfaċċat u sabitu ħati ta' malafama. Minkejja dan il-ħdura tal-Avukat tal-Aqda Repubblika beqgħet ma qatet xejn kif ġara aktar riċenti fil-konfront ta' Ryan Spanjol li Azzopardi wkoll assoċjah ma' reati kriminali. U fl-istess jum ta' tlieta li għadda fejn Azzopardi spiċċa jammetti u stess li kien gideb dwar Spanjol flok staħba bil-mistħija mar fuq it-televiżjoni biex kompla jivvomta fuq ħadd ieħor.